ninsab fi triqti lura wara li propju il-biera ħernexxi li nitla il-muntanja Kilimanġaro fit-Tanzania l-ola, muntanja ġewwa l-kontinent tal-Afrika ma kienx faċli, kontilli nipprepara għalija, però ħadd ma jippreparak għal diffikultà tagħha, speċjalment apparti lejja fiżika, il-nuqqas kbir ta' arja. Peress li hija muntanja li kważi tlaħħaq 6000 metru, in-nuqqas ta' ossiġnu jġielek tajja ħafna u dik hija xi ħaġa li vera ma tistax tipprepara ruħek għaliha. Infatti bdejna biex nitilgħu l-quċċata f'nofs il-lejl, għamilna iktar minn 7 sigħat sabiex irnexxilna naslu fil-quċċata, kienet kesħa kbira iktar minn 15 il-grad taħt iż-żero, ma kienx faċli ma irnexxielna. Kollox biex tajnija il-muntanja għamilna 8 ijiem, 6 ijiem tilejn u għamilna jumejn oħra niżdin, infatti ħriġna kompletament mill-park tal-Kilimanġaro. Il-bieraħ kontent u sodisfatt li rnexxi nagħmilha, speċjalment iktar minħabba l-fatt li bis-sapport ta' kull min kienet isegwini ħankun qed ngħin lil Puttino Cares fil-bżonnijiet tagħhom. Grazzi tas-sapport kollu li tajtuni s'issa, ovvjament issa ħankun qed nibqa' nappella sabiex niġbor il-fondi li hemm bżonn għall Puttino Cares. Grazzi ħafna.